a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal il-qudiesa llum xtaqt illi flimkien nitolbu għal dawk kollha illi jinsabu morda, għal morda kollha li jinsabu rikoverati fid-dar u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, għal dawk illi qegħdin morda anki fl-isptarijiet. U nitolbu b'mod speċjali anki għal carers, għal nurses u għat-tobba li jieħdu ħsiebhom. U dawk ukoll li huma morda fid-djar tal-anzjani, l-istess nitolbu għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fl-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, mhux li kontu tieħdu ftit paċenzja bil-bluwa tiegħi. Naf iva li tieħdu paċenzja bija. Jiena jura likom bl-istess sejra ta' Alla, għax jiena rrastkom lill-arus wieħed bħalli kieku kontu xebba safja biex iressaqkom quddiem Kristu. Jien nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femietkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa tagħhom fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnilkom aħna, jew tieħdu spiritu ieħor barra dak li ħadtu, jew xi evanġelju ieħor barra dak li lqajtu. Intom kontu tistabru bih. Naħseb li jien minix inqas minn dawn l-apostli kbar. Jekk jien ma ninqalax fil-kliem, ninqala fl-erf. Dan aħna wrejnijulkom, bid-derb kull mod u quddiem kulħadd. Jaqgħu mill-ċidnub meta jinċekkint li l-nifsi biex intom tolew, meta ħabbartilkom l-Evanġelju ta' Alla b'xejn, neżżajt il-knejjes l-oħra billi ħadd minn għandkom l-għajxin tiegħi biex naqdi lilkom, u meta ġejt għandkom u ġejt fil-bżonn ma dejjaqt lil ħadd.
Għal-ħtiġijiet tiegħi ħasbu fuq li ħasbu, l-aħwa li ġew mill-Maċedonja. F'kollox ġibt ruħi b'mod li ma nkunx pis għalikom u hekk neqpa' nġib ruħi. Fuq il-verità ta' Kristu li hemm fija, din ir-raġuni għall-ftaħir tiegħi ma jħoddi li ħadd fl-inħawi tal-Akaja. Għaliex? Għax ma nħobbkomx? Alla jaf li jien inħobbkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorja li ngħidu flimkien, is-sewwa u l-ħaq emi li dejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emi li dejk mulej. Ir-rod ħajr lill-mulej b'qalbi kollha. Fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom flimkien, is-sewwa u l-ħaq emi li dejk mulej. Kollu ġmiel u kobor emi lill-mulej, għal dejjem teqpa' l-ġustizzja tiegħu, waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej flimkien, is-sewwa u l-ħaq emi li dejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emi li dejk ta' min joqgħod fuqhom il-praċetti tiegħu, imwettqa għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Flimkien, is-sewwa u l-ħaq emi li dejk mulej. Irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn milejhom li iktar ma jgħidu, iktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela jitolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum ipoġġilna qudiemna din it-talba qasira, sabiħa, il-koll nafuha bl-amment u li tajjilna Ġesu stess. U allura fiha hemm miġbur ħafna punti importanti tat-talb. Qabel jagħti din it-talba Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu fit-talb naqsu l-kliem. M'hemmx għalfejn toqgħodu tlabalbu ħafna. Kelma waħda, frażi aħjar minn sentenza u paragrafu u kliem li ma jispiċċa qatt. Il-mulej jaf x'inhuma l-bżonnijiet ta' kull bniedem. U allura hekk Ġesu qisu qed jgħid lid-dixxipli u lilna li fit-talb l-iktar ħaġa importanti hija il-preżenza tagħna mal-mulej. Quddiem il-mulej. Jaf x'għandna bżonn, jaf li għandna bżonn l-għajnuna tiegħu. U allura dak huwa punt ġa importanti ħafna. Forsi għalhekk it-talba hija qasira t-talba tal-missierna, imma tiġbor ħafna punti ngħiduha bl-amment u importanti li huwa ikonna t-talb ta' bl-amment
għax dak jgħinna meta niltaqgħu flimkien bħala komunità biex inwieġbu l-quddiesa, biex ngħidu ċertu talb flimkien mhux min jgħid mod u min jgħid mod ieħor. It-talb ta' bl-amment huwa importanti wkoll biex nitolbu flimkien bl-istess kliem bħala komunità. Imma fit-talb personali tagħna ikun isbaħ jekk nitkellem mal-mulej kif nitkellmu bejnietna. ċerta sinċerità. Bi ftit kliem u l-mulej jifhimna. Bejnietna l-bnedmin ħafna drabi ikollok bżonn tirrepeti u terġa' tispjega b'mod ieħor. Mal-mulej m'għandekx għalfejn tagħmel hekk. Mal-mulej fi ftit kliem diġà jaf x'qed tipprova tfisser, x'qed tipprova tgħid. Jifhimna mill-ewwel. Imma interessanti li din it-talba wkoll titkellem b'talb bi frażijiet fil-plural, mhux fl-interessi tiegħi biss, imma fl-interessi tagħna bħala il-poplu, il-komunità li qegħdin ninfittxu lill-mulej. U tibda fil-fatt missierna li inti fis-smawiet. Missierna, tfakkarna li aħna l-koll uliet. Li inti fis-smawiet. Li aħna l-koll maħbubin mill-missier. Li aħna maqudin allura fl-imkien u li nieħdu ħsieb il-xulxin. Għalhekk illum xtaqt illi l-quddiesa meta qed nitolbu għall-morda ma naħsbux biss f'talb għall-morda, imma naħsbu wkoll f'talb għal min jieħu ħsiebhom. Għax huwa impenjattiv ukoll. U jkun hemm ħafna attenzjoni u bżonnijiet min-naħa tal-marid li jridu jkunu imwiġbin b'responsabbiltà, b'imħabba mingħand min qed jieħu ħsiebhom. U l-tajjeb illi nifhmu din is-sens anke li din it-talba qed ittina ta' talba komunitarja ta' flimkien, missierna aħna kollha ulied li inti fis-smawiet. Imbagħad kompli jitqaddes ismek għaliex qed immur frażi f'din it-talba llum tal-Vanġelu. Għax ir-riskju li ngħidu t-talb ta' bl-amment huwa li nkunu qed ngħiduh vera bl-amment bla nafu x'qegħdin ngħidu. Walla xi kultant tajjeb illi talb ta' bl-amment nieħduh ftit bil-mod, jitqaddes ismek. Kemm għandna bżonn ninfaħħru lill-mulej. Jiġuni f'moħħi forsi l-persuni li draw b'vizzju jitkellmu ħażin. Flok ifaħħru lill-mulej isemmuh baxx, jidgħu bih. Aħna bħala nies li nemmnu irridu nkunu nies li kapaċi nfissru l-kliem tagħna bi kliem xieraq. Lill-mulej jitqaddes ismek, infaħruh, mhux insemmuh għal xejn b'xejn jew fil-batal. Tiġi saltnatek u jkun li trid int. Ikun dak li l-mulej jixtieq fil-ħajja tagħna u mhux dak li rridu aħna. Nikkonsultaw miegħu fit-talb ta' x'jixtieq minna qabel nieħdu deċiżjonijiet, qabel nagħmlu ċertu prioritajiet ukoll fil-ħajja tagħna. Imbagħad jiġi wkoll il-kliem ħobżna ta' kuljum għatina llum. Il-kliem illi l-istess għandu il-plural fih. Ħobżna ta' kuljum għatina, mhux għati lili, għati lilna, għatina llum. U allura din il-providenza, din l-għajnuna, f'din il-frażi tiġbor fiha it-talb ta' petizzjoni ta' x'nixtieq nitlob jien lill-mulej, imma tiġbor ukoll it-talb ta' interċessjoni, x'irid nitlob jien għal ħadd ieħor. U allura ħobżna ta' kuljum għatina llum iva mulej għatina l-bżonnijiet, il-ħtiġijiet tagħna. Imma mbagħad l-enfasi qisu qiegħda fl-aħħar ta' din it-talba. Fil-fatt Ġesu wara t-talba jerġa' jagħmel anki referenza għal maħfra ta' bejnietna. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U kif jispjega Ġesu kważi kważi qed jgħidilna jekk inti ma tiddeċidix għax il-maħfra hija deċiżjoni, jekk inti ma tiddeċidix li taħfer,
Tistenniex illi l-mulej se jkun ħanin u jaħfer lilek. Il-mulej dejjem jaħfilna kien kunu niedma u sobiena, imma jridna li aħna wkoll naħfru lil xulxin. Min minna xi darba jew oħra ma jiżbaljax. Illum għandi bżonn il-maħfra jien, għada jkollok bżonn il-maħfra int. U la din l-enfasi li anki kompli jikkummenta dwarha wara t-talba nnifisha hija l-enfasi li tajjeb nagħtu kasa naqra iżjed ukoll mhux inbilli ngħidu t-talba tal-missierna bl-amment ngħiduha f'kull qudiesa ukoll. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Il-maħfra hija deċiżjoni. Mhijiex faċli, tieħu żmien, imma hija deċiżjoni. Jekk ma tippruvax ma tasal qatt żgur. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Din il-frażi konklusiva illi xi kultant anki iġib magħha ċertu mistoqsijiet jien tfakkarni fil-mument tat-talba li Ġesu jagħmel lill-missier. Meta jgħidlu missier biegħed minni dan il-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, kif trid int. Tkun magħmula r-rieda tiegħek. U allura naħseb illi nifhmu illi fil-bniedem, fil-ħajja tal-bniedem, tiġrib se niltaqgħu miegħu. Fil-fatt Ġesu ma wedniex illi konna ħajjitna bla tiġrib jew bla tbatijiet u bla sofferenzi, ma wedniex hekk. Wedna li jkun magħna f'ħajjitna kollha, li jkun magħna anki f'dawk il-mumenti jekk induru leħ. U allura la ddaħħalniex fit-tiġrib. Tiġrib min ma jkollux tiġrib fil-ħajja. Min ma jkollux momenti ta' sagrifiċċju u tbatija. Li ngħixuhom sew. Iżda ħlisna minn kull deni. Hemm hija salvazzjoni għax id-deni mod u t-tiġrib xi ħaġa oħra. Li inti tkun imġarrab mod u ttantat u jkollok żmien diffiċli. Imma id-deni il-mulej qed ngħidulu eħlisna minn kull deni. Eħlisna ġifieri minn dak kollu li jista' jeffettwana ħażin. Jagħmlilna l-ħsara u jtellef il-ħbiberija u l-imħabba ta' bejnietna, ta' bejni u bejn Alla, ta' bejni u bejn il-proxmu. Eħlisna mid-deni. Ejjew nagħmlu l-ġid il-xulxin anke bejnietna, mhux inkunu nies li nixtiequ id-deni. Ejjew hekk nifhmu iżjed din it-talba tal-missierna illi jiena ftit idejat ħriġt min jaf kemm iktar studji u hemm iktar ħsibijiet li wieħed jista' jirrifletti u joħroġ minn din it-talba. Ejjew verament it-talba tal-missierna mhux biss ngħiduha u ngħiduha spiss, imma ngħixuha wkoll. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Għar-rajja tal-Knisja sabiex maqudin fis-smieħ tal-kelma u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti iħabirku għall-għaqda fost l-insara, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom responsabiltajiet edukattivi u ċivili sabiex fil-ħidma tagħhom jgħinu li l-bniedem ikun dejjem miftuħ għal Alla u għal ħutu il-bnedmin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li fil-ħajja żbaljaw bil-kbir sabiex jerġgħu jaqbdu t-triq tas-sewwa u jsibu modrija u ħniena fil-komunità, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex it-talb magħmul bis-sempliċità u bil-ferħ isib postu fil-familji tagħna u fl-impenji tal-ħajja ta' kuljum, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li f'kull ħin iġġedded fina id-don tal-ħajja, żommna fil-grazzja tiegħek sabiex nuru quddiem kulħadd il-ħniena li inti wrejtna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġeddidna, sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu, b'tama sħiħa, nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u fl-imkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej, il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-morda kollha u f'dawk kollha li jieħdu ħsiebhom. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna li llum sibni anki fl-Evanġelju li qrajna u riflettejna dwarha wkoll. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den jagħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li biha aħna tqarbinna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ,
fis-sinjal li jagħmel li jibdel 6 ġarar mimlija sa xfar b'ilma umli ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, orina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. ċebba kollok għaqal. Itlob għalina. ċebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. ċebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. ċebba kollok seta. Itlob għalina. ċebba kollok ħniena. Itlob għalina. ċebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Paraċ tal-immigranti. Itlob għalina. Paraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina.
Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm,
imbierek San Giuseppe arus kas-sismu tagħha, imbierek Alla, l-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.